in the short term, ma naħsibx li hija xi rikkezza in the long term di għal ħafna nies. Skont kif ġestixxa dik l-injezzjoni kapitali, u dajk inti għamilt jenna. Jekk imbagħad investejt u ħloq ma kemm huma n-nies li għamlu hekk. Ma mhumiex il-maġġoranza żgur. Bod ħafna mill-maġġoranza. Diki li aħna fl-istess żmien il-proċess li biex tixtri dar u biex tixtri post olew, splodew. Ġifieri inti anke jekk waqqajt li kellek u bnejt, xorta biex imbagħad ħafna minnu mortejx fih inti jew forsi tfalet, tifhem? Għax tant sar inaffordabbli li inti tixtri post x'imkien ieħor. Mhux ngħidlek li sar senjur minna bla dubju. Ma naħsibx li hija ħaġa daqshekk mifruxa u tal-massa fis-soċjetà għalej naħseb mhumiex il-maġġoranza tan-nies li benefikaw minnha, il-maġġoranza tan-nies anzi. Jiena mbagħad ukoll kont naf nies pereżempju li ikollhom xogħol pjuttost naf normali, naf mi tkun infermiera u jkun naf accountant pereżempju. U kont naf min ġifieri jaqbad jixtri appartament, jikrieħ bil-kirja jissussidja li mhux il-loan liħor, dak il-loan. U mbagħad jerġa' jixtri u jerġa' jissussidja id-dejn. U jibqa' sejjerek. Ġifieri naf min xtara xi 4 appartamenti. Għax kien hawn daħli li inti ħad tixtri biex tinvesti mhux biss biex tgħix ma tixtri biex tagħmel liħ minnha. L-ekwivalenti tal-stock market Amerikan. Li hija differenti minn sempliċement kellek post waqqajtu bnejtu. Di letteralment qed tidħol intrapriża li tixtri, ħatikri u mbagħad mill-flus tinvestihom f'xi ħaġa oħra. Minn għamelek ukoll. Mhux f'xi ħaġa oħra, ġifieri kienet jinvestihom fil-proprjetà biex imbagħad tinkera. Biex nagħmel ħabta fej isu s-suq tal-kiri kien sploda, għax kellek tkabbir ekonomiku qawwi, dik waħda mill-affarijiet dik imma għaxet aħna dejjem dirridu juruna li s-suq ta' proprjetà li sejjer gas down taf kif hija xi ħaġa li ġib il-ġid. Mela tajjeb għandna suq tal-kiri, kulħadd irid jikri, proprjetara kemm iġġib flus minna. Li ma jurix kif dan is-suq qed ifaqqarna. Mela tlaqna.